Is-sena l-oħra, ir-Reġistru tan-Negozji f'Malta irreġistra 3514 sħubija kummerċjali ġdida minkejja l-impatt li ħallit il-pandemija fuq l-ekonomija globali. Dan ħareġ minn rapport annwali li ħejja r-Reġistru tan-Negozji għas-sena 2020, fejn minnu ħareġ li l-ħsieb ewlieni tar-Reġistru għal dik is-sena kienet it-titjib ta' proċeduri ta' skrutinju flimkien ma' qafas leġislattiv li jissalvagwardja lil Malta bħala ġurisdizzjoni. Dan fil-waqt li matul is-sena l-oħra, ir-Reġistru implementa r-rakkomandazzjonijiet kollha tal-Manival li waslu għad-dħul fis-seħħ ta' proċeduri rigorużi biex itejbu l-governanza. Fil-fatt, is-sezzjoni tal-konformità fih dan ir-Reġistru irrevediet iktar minn 12,000 formola u wettqet iktar minn 27,000 verifika. Dan fil-waqt li r-Reġistru wettaq kważi 11,000 verifika fir-rigward ta' kumpaniji ġodda li kienet tinkludi analiżi tad-diretturi u benefiċjarji tal-kumpanija. Matul l-2020 din is-sezzjoni tar-Reġistru wettqet ukoll 828 spezzjoni u qed timmira li twettaq madwar 1000 spezzjoni matul l-2021. Dan fil-waqt li s-sezzjoni legali fih dan ir-Reġistru ħadmet fuq eżerċizzju biex ir-Reġistru ta' sħubija kummerċjali jibqa' aġġornat u fi stat tajjeb ta' ordni, filwaqt li tneħħew kumpaniji li nstabu jiksru l-liġijiet relatati mal-kumpaniji. Fil-fatt is-sezzjoni legali ħarġet 56,000 ittra legali li kawża tagħhom 11,289 kumpanija tneħħew minn fuq ir-Reġistru, filwaqt li nstabu li 1,166 kumpanija ma kinux konformi u ma mlewx informazzjoni dwar il-benefiċjarji sidien tagħhom. Fis-stqarrija l-Kap Eżekuttiv tar-Reġistru għan-Negozju Malti Joseph Farrugia irrimarka li r-Reġistru jnexxielu jtejjeb il-proċeduri ta' skrutinju billi ħa azzjonijiet konkreti li jsaħħu il-kredibilità tal-entità.